tiegħi jinselmi lkom għall-programm ieħor Mr. Fisherman. Mr. Fisherman imma b'differenza, forsi intom qed tinnutaw li maħniex ħdejn il-baħar forsi li biss l-istess sajt b'xi beritta jew inkella b'xi ħedlem, iżda qegħdin ġewwa sala fejn qegħdin ħanajtek nagħmlu l-opening ta' dan il-Championship tal-EFSA, Championship Internazzjonali, fejn se naraw 60 sajjiet jipparteċipaw flimkien kompetizzjoni ta' 3 ijiem. Nistgħu ngħidu li hemm 12 il-Malti wkoll u dawn il-Maltin nista' ngħid li attrezzati, preparati, armati wkoll biex ħanajtek jipparteċipaw f'din is-sajda. Aħna se nwaslukom id-dar ukoll il-ħanajtek l-avveniment flimkien ovvjament se mmorru ġo fejse jistadu, żon orada, u mbagħad jintażel bil-polza post ieħor, aħna Mr. Fisherman se nkunu qegħdin hemmhekk biex inwaslulkom anka teknika, intervisti, ħanajtek kif jistadu l-barranin, kif se jistadu l-Maltin. Insomma, intom tafu li Mr. Fisherman iwassal dak l-avveniment li jsiru tas-sajd ġewwa pajjiżna. Illum se tinfetaħ din il-kompetizzjoni tant prestiġjuża, ħanajtek l-EFSA u qiegħda hawn Malta u nista' ngħidilkom li aħna se nkunu hemmhekk moment għal moment biex intom ukoll tad-dar tuħdu pjaċir issegwu din il-kompetizzjoni daqshekk prestiġjuża. Ħbib tiegħi ninsab ħdejn Michael u ċali li huma ħanajtek parti mit-tim, parti li mit-tim li organizzaw din il-ħolma li ssir realtà. Li konna championship daqshekk ta' unur ġewwa pajjiżna. Iżda jiena ovvjament se nagħti il-mikrofonu lil ċali ħalli flimkien ngħidu daqsxejn minn fejn bdiet din il-ħolma. Ċali, nsellimlek ċali. Nsellim lilek, insellem il-telespettaturi, mela. Din il-ħolma konna inna naħdmu għalija, apparti jekk EFSA Malta kienet diġà teżisti fis-snin ta' qabel, però sfortunatament kienet għal xi żmien waqfet, aħna ddeċidejna li nerġgħu nattivaw. Intu għall-ħajja. Eżattament. U tajni għall-ħajja bil-kbir għaliex ġibna l-kampjonati Ewropej ġewwa Malta mal-ewwel sena. Dan is-sena l-oħra fil-fatt batna żewġ rappreżentanti minn tagħna, dis-sena rġajna batna rappreżentanti ieħor ukoll. Ivvutaw il-delegati tal-pajjiżi sabiex jiġibu għaw Malta wara ħafna xogħol li konna diġà għamilna irnexxielna nikkonvinċu li d-delegati kollha sabiex jivvutaw għal Malta. Kif qed taraw għandna disa' pajjiżi llum ngħidlek illi qatt ma saret kampjonat disa' pajjiżi jieħdu sehem. Dan huwa unur għalina u soddisfazzjon kbir kemm għalina u kemm għas-sajjieda Maltin. Ekku nistgħu ngħidu ħanajtek Michael u wkoll ħanajtek Michael dejjem ħadem wara il-kwinti dejjem ċali għajdli. Michael huwa il-motur huwa l-motur ħanajtek apparti t-tim kollha għaliex ovvjament nistgħu ngħidu li l-kumitat ħadem ħafna biex din is-realtà nistgħu ngħidu li għandna 3 ijiem qudiemna interessanti għada se tibda l-ewwel kompetizzjoni u xekk. U ovvjament għandna sal-ġimgħa. Jiġifieri il-ġimgħa ikun il-finali. Intom tad-dar tinkwitaw għaliex aħna se mmorru fuq il-post u se naraw lil dawn is-sajjieda minn pajjiżi differenti jistadu t-teknika tagħhom, nieħdu intervisti, jiġifieri aħna f'Mr. Fisherman nistgħu ngħidulkom li ma ħadna din l-opportunità ovvjament biex intom ukoll tgawdu dan l-evement sabiħ. Hekk ċal, il-ġimgħa wara l-aħħar mbagħad l-aħħar ġurnata tal-kompetizzjoni. Joseph, għandna 60 parteċipant. Kif għatlek minn disa' pajjiżi, Malta ħatkun rappreżentata b'żewġ teams ukoll, ħajkonna 10 teams internazzjonali jieħdu sehem, jiġifieri apparti l-individwali hemm 10 teams ukoll. Il-ġimgħa nisperaw da bħal mod isimgħu għandna atmosfera kbira. Dana il-ġimgħa nisperaw illi meta tiġina għaw nollu tazza l-Maltin. Tajjeb li ngħidu wkoll li aħna eċitati wkoll jiġifieri min involva ruħu eċitat ħafna l-Maltin. Nista' ngħid imma li għandna 10 rappreżentanti, jiġifieri se jirrappreżentaw 10 personaġġi, 12 skużawni 12 li nista' ngħidilkom huma bravi ħafna. Jiġifieri nista'
nista' ngħidu li li Malta għandha ħanajtek ambasċaturi sajjieda ovvjament f'din it-tiġrija. Ovvjament hija kompetizzjoni imma nista' ngħidu li iva aħna se ngħidu viva Malta mhux hekk. U nixtiequ li ovvjament ikollna t-tazza li tibqa' hawnhekk memorjal. Mbagħad naraw skiżi, dana ma' min ħajkunu qed jikkompetu. Kolla hawnhekk biss għandna 7 ex champions Ewropej. L-innutajt ukoll ċal li nixtieq nwassal hija impressjonajt ruħi ħbib tiegħi bis-serjetà, serjetà kbira li hemm f'dan l-isport barra minn pajjiżna. Aħna se jkollna npoġġu għaliex ovvjament issa se jinfetaħ anke ġej il-Ministru x'hekk se jinfetaħ ovvjament il-kampjonat u nistennew aħna se niffollowjaw għadha terġgħu tarawna ħalli nibdew is-sajda flimkien. Narakom iktar tard. Nikom aħna se nkomplu naħsistu din il-kompetizzjoni internazzjonali u fil-fatt aħna ninsabu ġewwa Żonqor fejn hija l-ewwel ġurnata tal-kompetizzjoni. Nistgħu ngħidu li ġew issettjati minn kmieni fil-għodu is-sajjieda. Nista' ngħidilkom li kien hemm ħafna xogħol sakemm tqasmu l-lixka, l-alf, il-gambli. Iżda ovvjament kulħadd ħa l-peg tiegħu biex bekk bdejna din il-kompetizzjoni. Nista' ngħidu li diġà beda jinqabad xi ħut u kif se taraw anke dak il-ħut se jiġi ħa ngħidlek imkejjel biex ovvjament jgħaddi għall-kompetizzjoni. Tajjeb li ngħidu li ħuta inqas minn 15-il ċentimetru l-isfel se jkollha tmur mal-ewwel lura lejn il-baħar għaliex qed nassistu. Istu li aħna il-kompetizzjoni hija catch and release, imma ovvjament dawk li huma iktar minn 15-il ċentimetru jiġu ħanajtek jiġi Marshall ikejjel u mbagħad mal-ewwel ukoll tintefaluna lura lejn il-baħar. Aħna se nkomplu noħdu xi intervisti llum ħalli bekk nkomplu nwasslulkom l-entużjażmu li hawn ġewwa Żonqor illum f'din il-kompetizzjoni. Sabu ħanajtek f'nofs il-kompetizzjoni u bla dubju ta' xej għandi ħdejja lill-Onorevoli Chris Saġus li nirringrazzjak mill-qalb talli oġbok tiġi ħanajtek on the spot biex issegwi dal-avveniment ħanajtek l-ewwel avveniment ta' dan it-tip ġewwa pajjiżna relatat ħanajtek mas-sajt. U napprezzak jekk noħu ftit il-kummenti tiegħek hekk xi tħoss illum li tara dawn dal-partiċipanti kollha minn pajjiżi differenti li qegħdin ġewwa pajjiżna u Malta u hekk anke l-kummenti tiegħek relatat ma' dan il-ħobbi verament sabiħ. Le, naħseb jiena li meta jiena ftit tal-ġimgħat ilu ġi għandi Charles li tiħossib din il-kompetizzjoni jew il-kumitat tiegħu u semmili din il-kompetizzjoni li kellu jorganizza f'dan iġranet. Qed kemm hawn sports differenti u delizzju differenti. Ressaq lej pajjiżna. Nies minn bajra pajjiż ieħor barra minn xtutna sabiex jesperjenzaw x'joffri pajjiżna u naħseb din hija esperjenza mill-isbaħ fejn kif qed int numru kbir ta' dilettanti ġej minn pajjiżi differenti jekk nisser żbalt minn pajjiżi rappreżentati. Ikollhom din l-esperjenza f'baħar miftuħ, għax tajjeb li ngħidu naħseb uħud minnhom f'pajjiżhom jistgħu fix-xmajjar. U lejks, però hawnhekk għandhom esperjenza mill-isbaħ u naħseb dan hu delizzju li nistgħu nkomplu naħdmu fuqu. Jiena nemmen li kull sport u kull delizzju marbut mal-baħar
minħabba l-lokalità ta' pajjiżna, minħabba fejn sa pajjiżna, minħabba ċ-ċokon ta' pajjiżna, minħabba t-temp f'pajjiżna, naħseb nistu naħdmu ħafna iktar sabiex dan l-sports u dan id-delizzju jkompli jikber. Jiena nemmen li kull sport kifet marbut mal-baħar għandna ntuħ attenzjoni speċjali u dan minħabba dawk ir-raġunijiet li qed. Jiena nirringrazzja lilkom għax naħseb kieku ma kinux nisbħalkom. Li tassistu l-dalaqdiet, għalix tajjeb li nejdu li dalaqdiet jamlu kollox on their own steam. U sfortunatament sabiex jisibu assistenza kien finanzjarja kif ukoll loġistika idu jduru fuq sponsors bħalkom sabiex jassistuhom għalhekk jien ngħid grazzi lilek u nies bħalek li tippruvaw tgħinu mill-aħjar li tistgħu sabiex avvenimenti bħal dawn kienu jistgħu jseħħu f'pajjiżna. Nirringrazzja wkoll l-organizzaturi għax naħseb kieku ma kienux huma xhur sħaħ ta' xhur sħaħ ta' preparazzjoni fejn lil daw il-parteċipanti b'mod partikolari l-barranin mhux biss qed ituhom momenti sabiex id-delizzju tagħhom ikunu jistgħu jippratikaw iżda kif naf kellhom okkażjoni dawruhom madwar pajjiżna sabiex jaraw ukoll x'joffri pajjiżna. Ċertament li dawla jmorru jura lura lej pajjiżhom se jbiju lil pajjiżna naħseb bl-aħjar mod li tista'. U allura grazzi lill-organizzaturi, grazzi l-parteċipanti, grazzi lilkom talli attivitajiet bħal dawn ikunu jistgħu jseħħu pajjiżna. Grazzi ħafna jiena wkoll nirringrazzjak personali talli sibt il-ħin li inti wkoll m'għandix dubju li mħabbad ħafna żda għalina wara diġà wkoll ħanajtek qafsa il-fuq ukoll meta issibu l-ħin intom li taqsmu ħanajtek dan l-entużjażmu u tapprezzaw ukoll wieħed xi jkun qed jagħmel. Jiena nirringrazzjak ħafna talli ġejt hawnhekk u nista' ngħidilkom li ħappjaċir ħafna Chris jara xi ħuta tiela u forsi ma tafx kif għalli nitħajjar imma xi waħda nista'. Meta konna tfal konna. Grazzi ħafna, aħna ħankomplu nduru. Ma sajjeda fil-fatt qed naraw li diġà beda xi qbid xi marxpan xi ġwiri xi mulett, aħna se nkomplu nsegwu biex hekk inkomplu waslulkom ħanajtek dal-avveniment speċjali. Nalkom iktar tard. Mela, ninsab ħdej Catherine, Catherine hija nistgħu ngħidu l-unika mara Maltija li qed tipparteċipa ħanajtek f'din il-kompetizzjoni internazzjonali. Catherine, kif tħossok hekk li qed tirrappreżenta l-Malta llum? Inħossni ferħana ħafna u li wasalt hawnhekk u se naraw x'insibu. Ekku, ma bħala esperjenza hekk, x'inhi hija l-esperjenza li? Esperjenza sabiħa ħafna u li tieħu piċir tagħmilha. Kemm ilek tistat, Catherine? Ejli jiswa xi tmien snin nista' issa. Ekku sar il-hobby hekk ħanajtek l-iktar hobby favorit tiegħek? L-iktar hobby favorit tiegħi sar eħe, ħafna. Alright, aħna nawguralek, Catherine, ovvjament ikunu bħalissa ċitati ħafna s-sajjieda għaliex ovvjament il-ħin huwa importanti ħafna għaliex kull sekonda tot aħna se nkomplu nduru nuħdu l-intervisti, iżda ovvjament ma stajniex ma nuħdux intervista mal-mara Maltija li qed tirrepreżentana f'din il-kompetizzjoni. Ikomplu nduru. Ninsabu ħdej ħanajtek wieħed mill-parteċipanti wkoll Maltin li qed jipparteċipa fil-Junior Section, Gianluca. Gianluca, l-esperjenza tiegħek? Esperjenza sabiħa, esperjenza ġdida, kompetizzjoni tal-Ewropa, fimni tiltaqa' ma' ħafna sajjieda li jkunu sedew barra minn Malta u ħafna kbar fimni jiena qed nikkompeti wkoll fil-Juniors. Esperjenza sabiħa, nista'. Hekk illum kif sejjer? Mhux ħażin ħafna mhux tajjeb laqas, se ngħid ħafna ħjar s'issa, issa naraw iktar quddiemha. U bħala meġer hekk kemm għandek li qed jgħoddu s'issa bħala ammont taħu? S'issa xi 16 hawn ħafna żgħar,
Ma. Ma tajjeb li ngħidu li l-average huwa dak, sitta, seba' ġifieri sejr mhux ħażin, tox tinkwieta. Thank you. Aħna nawguraw lek għaliex ovvjament napprezzaw li l-ħin huwa importanti għal dawn il-parteċipanti bħalissa se nkomplu induru nuħdu l-intervisti, iżda ovvjament aħna fadal il-ħamis u l-ġimgħa fejn il-ġimgħa se jkun lelu mbagħad naraw ovvjament min kien ir-rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni tant prestiġjuża ġewwa pajjiżna. Nofsi oħra nistgħu ngħidu li tispiċċa l-ewwel ġurnata tal-kompetizzjoni tal-EFSA l-kompetizzjoni internazzjonali li qed issir ġewwa pajjiżna. Iżda ovvjament aħna se nkunu magħkom u mas-sajjieda għada l-ħamis kif ukoll il-ġimgħa. Ġifieri nistgħu ngħidu li fadlilna tliet tim fejn se nieħdu ovvjament intervisti differenti u nispera li anka ħankunu ġo postijiet differenti biex nistgħu wkoll flimkien naraw ħut differenti. Narakom iktar tard. Ninsabu t-tieni ġurnata ta' din il-kompetizzjoni tant prestiġjuża. Fil-fatt ninsabu ġewwa x-xatt ta' Sliema li nistgħu ngħidu hawn xena verament sabiħa ta' sajjieda bil-qasab tilgħin u niżlin. Nistgħu ngħidu li hawn minn diġà beda jaqbad xi ħut iżda ovvjament ukoll hawn postijiet fejn ħa ngħidlek għadhom ma kellhom x'riżultat daqshekk pożittiv. Se nippruvaw nieħdu ftit kummenti, ovvjament irridu napprezzaw li l-kummenti jkunu daqsxejn qosra għaliex ikunu qegħdin jistgħu, aħna rridu napprezzaw ukoll li din hija kompetizzjoni, iżda f'Mr. Fisherman aħna huwa importanti li nieħdu ħa ngħidlek l-opinjoni ta' dawn is-sajjieda li ġew ġewwa pajjiżna biex jagħmlu din is-sajda hekk prestiġjuża. Ħdejja għandi l-fil ħa nara it-tnix ġew sekondi. Ħdejja għandi l-Filip, so Phil, just give me your opinion about Malta and about this expedition here in Malta. It's lovely here in Malta. We came over in January to help you with the original of the organization. You've done very well. You've got the weather. Yes, it's the thanks God. It's the first time we've had a fishing championship without having to wear heavy gear and getting wet and all. The fishing, all right, the fish are small, but there's plenty there. Losing some tackle for you is very good. But yes, very pleased with it, and the organization is very good. I'm very, very, very happy, and we would like to thank you for giving us this opportunity to be here in Malta. I'm sure when I go back headquarters, we'll be delighted with a good result. Perfect. Good luck. Thank you. Mela, dak kien il-komment ta' Filip fil-fatt Filip huwa wieħed mill-organizzaturi wkoll tal-EFSA li ovvjament ġie hawnhekk qabel biex jara daqsxejn il-kundizzjonijiet u anka aħna tista' xissir din il-kompetizzjoni ħabba l-kosta tagħna kulħadd jaf li hija limitata. Aħna se nkomplu maxtut hekk biex forsi nieħdu xi intervista oħra. Ninsab ħdejn wieħed mis-sajjieda Maltin mill-10 li qed jirrepreżentaw pajjiżna fil-fatt ninsabu ħdejn Miguel. Miguel, hekk l-esperjenza tiegħek li qed tipparteċipa din il-kompetizzjoni u tirrepreżenta lil Malta. Biex nagħmel is-summit team ta' Malta
U x-niprovaw nġibu għal-trofi. Kulħadd l-istess kelma niprovaw nġibu trofi, inħallu trofi. Ekk, l-esperjenza tiegħek ukollek kif sejjer bħalissin, bħala sajda? Mhux ħażin. Kulbira. Mhux ħażin ukoll. Miguel jidher eċitat ħafna, ħanħallu ikompli. Jistat ma nistgħu ngħidu li t-tim Malti wkoll sejjer mhux ħażin, issa ovvjament inkunu nafu l-final għadha flash. U hekk fil-fatt Miguel mal-ewwel tella mar span sabiħ fej se jintiżen. Proset Miguel. U hawnhekk qed naraw li l-ħuta qed tiġi imkejla. Fil-fatt huwa importanti nerġa' nfakkar li mih 15-il ċentimetru il fuq u nistgħu ngħidu li Miguel mill-ftit li ovvjament rajna li hemm ftit mhux ħażin ħut li diġà qabżu dik il-miżura għalhekk jidher li ħanajtek xejrin mhux ħażin bħala tim Malti wkoll bħala Miguel. Aħna nkomplu noħdu intervisti. Żar ovvjament kif għadtilkom għaliex l-eċitament issejb deb billi għallum hija t-tieni ġurnata u ovvjament il-qofol tagħha hija għadha u ovvjament inkunu nafu minnu rabbieħ ta' din is-sena. Ninsab ħdej ħabib antik tiegħi, Joey Joe nsellim lek, wieħed mill-uffiċjali u fil-fatt huwa interessanti li napprezzaw li l-uffiċjali kollha li hawn kollha ġew bħala tim għal Malta, ġifieri kollha ġew min jeddhom, kollha ġew jiġifieri ħanajtek għaliex verament iħobbu s-sajt u jħobbu wkoll it-tim Malti. Joe, x'għolok illum? Ix-xogħol huwa li nieħu ħsieb section B għandi ħames pegs, jiġifieri ix-xogħol tiegħi huwa li nara li tellgħu l-ħut inkejlu. Skont il-distanza, skont il-measurements li għandi hawnhekk, iktar minn 15 under 15 armuhom u nirreġistrahom fuq il-logbook tagħhom. Fl-aħħar tal-ġurnata nagħmlu l-plus u ma u skont minn ikollu l-aktar tul għax hawnhekk centimeters. U tidher li warajna Miguel li huwa wieħed mit-tim Malti għandna attività interessanti ħafna, ġifieri t-tieni ġurnata u jidher li sejjer tajjeb ħafna ġew. Jidher li sejjer tajjeb ukoll, aħna ovvjament nagħmlu t-tif fuq hemm jista' jkun il-tim Malti. Però ovvjament sportsmanship huwa bejn kulħadd u bejn dawn in-nies kollha jirrappreżentaw pajjiżhom f'Malta jidhru ħorġu tajjeb. Huwa importanti ħafna u fil-fatt diġà ħadna kummenti minn barra nin ġew li kienu pożittiv ħafna. Jiena nirringrazzjak għan-nom tal-Maltin kollha għan-nom ukoll ta' minnu dilettant tas-sajt tal-effert tagħhom u tas-support li qed tagħtu intom lil dawn is-sejda kollha. Grazzi lilek tal-exposure li tina wkoll inti. Grazzi ħafna. Thank you, Joe Proset. Mela, ninsabu ħdej wieħed mill-ħanajt partiċipanti li qed jirrappreżenta lil Wales li nista' ngħidilkom għandu hekk karattru vera cheerful, very helpful as well. U anka nista' ngħidilkom li anka għen il-ħafna mis-sajjida l-oħra anka kif jarmaw insomma. Ovvjament barra pajjiżna tajjeb li nkunu nafu li t-tekniki hija kompletament differenti. Xejn, your experience here in Malta? Everybody's very friendly. The fishing's very much different to what we have at home, but we have to learn these new experiences. Your anglers, they've tried to help as best they can. The fish are very small, but I'm learning to cope slowly. I told them as well that you've been very helpful also to your friends and also your competitors by helping them with the tackle and all.
Well, that's the way I am. Sport is supposed to be helpful to everybody. You compete very hard, but afterwards the social time is supposed to be good time. Yeah. And I admire you. Thank you very much. Thank you. Good luck. Thank you, Shane. I think I'm going to need it. fil-fatt, Shane, l-lunkinet da' xej batuta li hil-brakin marmux ħażin. Kif diġa għattilkom li t-teknika ovvjament hija differenti għaliex ovvjament il-pajjiż tagħna jistat ukoll differenti fil-fatt l-iktar li sejn tajjeb ukoll huma Italjani għaliex huma għandhom l-istess ħanajtek ilma u nużaw l-istess ukoll teknika. Aħna ħankomplu forsi nħoddu xi kommenti oħrajn, iżda nistgħu ngħidu li qegħdin Novembru għal grazzja tal-Alla verament temp sabiħ. Ħankomplu nieħdu xi kommenti mingħand ħadd ieħor. Ninsab ħdej wieħed mill-bib tiegħi Simon li ovvjament intom tafu għal Mr. Fisherman mhux wieġ ġdid għaliex għamilna diversi programmi ma' Simon u nista' ngħidilkom li dis-sena żgur se jkollna wkoll programmi li se mmorru flimkien. Simon huwa wieħed mis-sajda ħanajtek dilettanti ta' vera u għalhekk biex xira jinsab f'din il-kompetizzjoni. Simon, l-esperjenza tiegħek f'din il-kompetizzjoni? Esperjenza sabiħa u qed tifhimni qed tirrappreżenta l-Malta wkoll. U tikkompeti ma nisbarra nintu pjaċiru kollu. Tifhem, naħseb li l-bieraħ l-ewwel sajda kienet tim mal tajjeb individwali morna tajjeb ukoll is-sena llum u fadala daw ukoll. Ekko tajjeb li ngħidu wkoll li minn issa li għandna ġifieri l-ħut jidher li qiegħed fuq ix-xaqliba l-oħra, da ovvjament aħna nafu li l-post jiddetermina wkoll ċertu element ma jfissirx li ovvjament it-teknika tal-persuna mhix importanti imma wara kollox ovvjament anke fejn jaħbad il-ħut se affettwa u jidher li qed jaħbad in-naħa l-oħra u għall-inqas hemmhekk għandna rappreżentant Malti wkoll li se jermux ħażin. Simon, naħseb li kienet organizzata tajjeb ħafna wkoll bħala Maltin, ġifieri urejna li kapaċi norganizzaw anka dan it-tip ta' tournament. X'taħseb? Kienet organizzata tajjeb ħafna ħafna. Kollox anka l-press release, ġifieri il-postijiet bil-bram il-pegż aħjar u tidher iktar qed tifhimni. Anka l-barra nimmu għerġu xej, ġiviri ħadu pieċer s-sissa jidru tiħdu pieċer. U dan huwa onura li u xek Simon. Simon, għamma rriġ inkompli intelfek, napprezza ħafna nsi li tkun waqaft ftit biex tajdin erba kummenti, ħankomplu nduru. Forsi bekk ovvjament, naraw nistennew ftit li Simon jaqbad ċuħuta u aħna nerħula forsi nħuddu xi kommenti oħra. Grazzi Simon, kompli. Nistgħu ngħidu li llum ukoll għaddi ġurnata oħra minn din il-kompetizzjoni ferm interessanti nistgħu naraw hekk xena sabiħa ħafna ta' ħafna sajjieda jistgħu. Tajjeb li ngħidu li hemm ħafna li jużaw it-teknika ta' barra li allura m'applikatx daqshekk tajjeb għal pajjiżna, iżda dak huwa s-sabiħ bħal meta aħna it-tim tagħna l-Malti jmur jirrepreżenta l-Malta ġewwa l-Irlanda, ġewwa l-Ingilterra, hemmhekk aħna ovvjament it-tim tagħna jsofri ftit. Allura tajjeb li ngħidu ovvjament li nispera li l-Maltin fil-fatt m'għandix dubju li sejrin diġà tajjeb u nispera li jifdlilna tazza li tibqa' hawnhekk memorabbli għal din il-kompetizzjoni tal-EFSA. Aħna ħankomplu nassistu għal din il-kompetizzjoni għada fil-ħodu fejn għada tkun l-aħħar ġurnata biex bekk fil-għaxija nkunu nafu r-rabbieħa. Grazzi ħafna narakom iktar tard. Bib tiegħi nselmilkom għal programm ieħor ta' Mr. Fisherman dedikata għal ċina. U fil-fatt ħdej għandi l-ħabib tiegħi antik. Il-ċali, ovvjament intom m'għandix dubju li dejjem ħadtu pjaċiri segwu l-kċina ta' ċali jien partikolari għax ovvjament il-kċina u mbagħad nikola wkoll. Jiġifieri iżda ovvjament se nagħtu bidu għal dawn is-sitt riċetti verament interessanti bħal dejjem ċali prepararna sitt riċetti li jkunu sempliċi iżda palat tajjeb. Fejnek ċali. Mela llum ħanagħmlu tip ta' ġin
daqsxejn differenti mis-sena. Mela aħna użaw il-moscardini. Il-moscardini, nispjegawlhom naqra kelma daqsxejn ixaċal. Hija arnita żgħira. Tajjeb, proset. Arnita żgħira. Din hija popolari ħafna mat-Taljani. Kont se ngħidlek ġewwa l-Italja popolari ħafna. Għaliex għandha palat. Palat tajjeb ħafna huwa tarija ħafna. Tkun tarija. Mela se nagħmel ħaqshom min-nofs peress li ħanużawhom għall-laġin. Is-soltu nagħmluhom sħaħ. Għax anke moqlija jiġu tajbin. Ħafna moqlija, molli. Tajba, għal-min uħobb il-qarnit teħe. Ħana jidu ekk. Għal-min uħobb il-qarnit. Ija, tajb, tafsanza nixar, għal-min saħnu daqxejn. Il-taġen taħna. ċal, jena bħassoltu sen għalli fidejk tijom spiegazzjoni fil-dettal jena ovvijament diġan kun ijat nosserva nitallem iżda l-iktar ħagġa kun istenna biex nduq dan l-speċjali. Huwa platt, Josef, sempliċi ħafna. Huwa kif nagħmlu s-soltu, platti sempliċi biex dak li jkun jista'. Jiena nista' ngħidlek li aħna nirċievu korrispons verament pożittiv ta' kemm jieħdu pjaċir jaraw dawn ir-riċetti sempliċi li kulħadd jistgħamilhom. Jekk ħassir arnita tradizzjonali ma tistax issir kif ħanamilha jiena. Huwa importanti irridu jarluha. Il-qarnita. Tajjeb biex ma jagħżlu għax differenti mill-qarnit tradizzjonali u iktar artab dan. Mela fejdek ċal? Mela li se nagħmel. Tfajt fil-fatt tiegħu mingħajr ma llejtu Josef, mingħajr ma llejt il-qarnita, tfajt daqsxejn żejt taż-żebbuġa. Tajjeb. Minix se naqliha ħafna. Għax nefitaw daqsxejn biex nefitaw daqsxejn mill-qali. Li se nagħmel ħadd fa daqsxejn żejt għat-tew, daqsxejn melħ u ftit peperonċino. Ha waqqafha milli tinqela daqsxejn imbit qabjat u ħanieħu daqsxejn ilma. Daqsxejn ilma minn tal-laġin. Għandi ftit cherry tomatoes. Kemm ħanaqsmu biex ikolna ftit kulur ukoll għax inkella jiġina daqsxejn ċass peress li bbażat għall-olio ħanuża ftit nanieħ qed nużaw ingredjenti li issibhom faċilment u nista' nitfa' l-aġin. Dan l-aġin huwa pasta għall-uovu, allura ħanitfa' dawk li għamilt, Josef. Neħħejt l-għadma fil-fatt kif qed jaraw. Naqqast ħafna l-aġin għadu jibes. Jibes, taraħ, Josef. Kellajtu jibes. Sej kompliċi jirftit għawnek. Biex nixorbu dak li l-ma li għanna. Mela, s-sardarħin nistaw nitfaw it-tadam, mela ħallejtu għall-axħar. Għal sempliċi raġuni, Josef, biex ma naqlalux il-qoxin kella, għek jo għafna t-sir. Tinqala l-qoxra. U ma jkunx sabiħ ħafna. Immanka kara xi ġmielu l-kulur. Il-kulur, il-kulur xorta tiskanta fil-kċina. Jgħat importanza wkoll apart il-palat. Lajn, Josef, lajn li ma tiekol. Lajn. Lajn. Nistgħu ngħidu ċalli jiena
Se ħallik ħammur nintefa bil-qeda fuq il-mejda bil-lest. Sejjer posti, sejjer posti biex bekk natu bidu għal-kċina maċali u natu bidu għall-ewwel plat ta' din il-ġimgħa. Kważi lesti, Joseph. Ċan nistennik jien. Vedi kemm nixorbu ftit il-mieħor u l-plat tal-lum ikun lest 15 ma tantx domna Joseph. Mela, xena, ħawwaqfu daqxej likwidu għas sempliċi raġuni li din hija pasta l-uovo u fizmin ġiex minuti sa' jemkun fuq il-dixtana jota d-dar se tibqa tassorbilek l-ilma. U jekk insajja riżjed, un bad se tiġini radba l-aġina. Allora jekk nevita Joseph li l-aġina tirtabli. Il-fatt għada għal dente kif xtaqna aħna. U hekk għandna il-fettuċċine li bnihom fil-dixtana ħalli issa Joseph jiddevorah. Joseph. Billes, ti proseta, nista najdilkom li hemm ġewel tajrin. Ukoll grazzi tajrin servejtna, nista najdilkom ukoll li hemm ġew qas minna qalbna bħas-soltu ċar. ċar ħan servik jiena. Jien insajr inti servi. Iwa, insomma, l-ewwel biċċa ta' ġifieri tox tinkwieta x'hom bad il-kumplament. Inkompli neħdu jiena. Ċar, grazzi ħafna. Thank you. Bla dubju ta' xejn, m'għandix dubju li. Għaddisa sena. Għaddisa sena. Konsekutiva bħajna d-dejjin. U m'għandix dubju li il-ħbib tagħna ta' Mr. Fisherman juhdu pjaċir bil-kċina ta' ċali. Ċar, grazzi ħafna. Narak il-ġimgħa d-dieħla. Aħna ħnibdew niklu. Narakom. Bibtijaj ninsabu ek fl-axħar ġurnata ta' din il-kompetizzjoni tal-EFSA nistgħu ngħidu li awfirxa ta' sajjieda mal-kosta kollha ta' Baħariċċa fejn ovvjament l-axħar ġurnata allura ovvjament nistgħu ngħidu li kważi hija l-aktar ġurnata importanti fejn se jingħalqu ħa ngħidlek ir-riżultati kemm individwali għax tajjeb li ngħidu li hemm diversi titli f'din il-kompetizzjoni l-individwali bħala tim l-akbar hu ta' ġifieri nistgħu ngħidu li hemm ħafna li qegħdin joqogħdu attenti biex għall-inqas xi titlu jerpu żgur. Tajjeb li ngħidu wkoll li ovvjament riżultati qatt m'għandniex finali, iżda tajjeb li ngħidu li l-Maltin għamlu l-efforts tagħhom, tajjeb li ngħidu li rreprezentaw lil Malta biħġarhom. Nista' ngħidilkom li ġifieri mhijiex faċli li inti tagħmel tliet tiem tqum fis-sitta ta' filgħodu tispiċċa fissa tgħid ta' l-offsinhar, ġifieri mhijiex faċli u tmur id-dar tkompli tarma għaliex hawnhekk ma tistax tarma u importanti li tarma d-dar biex hawnhekk ma titlifx ħin. Ġifieri nistgħu ngħidu li mhux li qed naraw biss, iżda ovvjament mhux il-Maltin biss tajjeb li ngħidu s-sajjieda kollha wara li lestu mill-kompetizzjoni kienu jmorru ġewwa l-lukanda tagħhom u kollha jerġgħu jarmaw l-armar biex bekk meta jkunu hawnhekk ma jeħlux ħin. Iżda ovvjament aħna se nieħdu żewġ intervisti għall-aħħar ġurnata u ovvjament aħna se nibqgħu nsegwu sal-aħħar ħalli naraw minnu rebħieħ ta' din il-kompetizzjoni daqshekk prestiġjuża. Tlaqna.
Ninsab dej wieħed ħanajtek mill-iktar karattri verament gustużi li għaw minn dawn is-sittin sajiet. Li jismu Derek. Hi Derek, how Joseph, are you? How are you, my friend? All right. Derek għandu karattru verament ek, cheerful, ek, u nista najdilkom li vera jati pjaċi lil kull min ikun madwaru. Derek, your experience here in Malta? Oh, excellent. The people are lovely, they're welcoming. And no problem. You ask a question, they give you the answer. The food, oh, to die for. I have a big belly now. But yes, no, and the weather, brilliant. The whole experience has been magnificent. And we thank you for this these nice comments, obviously. We thank you so much. It's been very, very nice. Enjoyed every minute of it. Ekku, dina huwa rigal kbir għalina l-Maltin li tisma' kummenti bħal daw ġejjin minn ovvjament dawn is-sajjieda li ġew jagħmlu din is-sajda. Derek, your experience in the fishing industry, in the competitions at EFSA, have you ever won anything? Well, I'm glad you asked me that. In 2012 we were fishing in Iceland near Greenland and I won the European Championships there. I came first. Brilliant, well done. And how long you've been participating with EFSA? Oh, 10, 15 years now. Many, many years. Dik hija żmien twil u aħna nirringrazzjaw lil Derek talli tagħna ftit ħin mis-sajda tiegħu u nisperaw li ikompli ħanajtek il-delizzju tiegħu, speċjalment anka fleta sabiħa tiegħu. Derek, I thank you very much. It's been wonderful getting to know you. Thanks very much. Take care. Thank you. Aħna ser inkomplu ħanajtek induru mal-Kosta. Fil-fatt nistgħu ngħidu li Derek kif rajtu huwa personaġġ simpatiċissimu, hekk b'ħafna ħafna entużjażmu u għadu dilettant ta' vera tas-sajt. Bib, wasanna ħanajtek fl-aħħar sekondi fejn dil-kompetizzjoni se tispiċċa u nistgħu ngħidu li konna l-eluq ta' dawn it-tliet tim minn hawn fil-fatt beda l-countdown nistgħu ngħidu li kien hawn min qed jipprova jissielet għaliex anke ħuta tista' jkun tagħmel differenza. U hekka fil-fatt smajna horn wieħed għaliex ovvjament kien hemm countdown u nistgħu ngħidu li s-sajjieda ma jistgħux ikomplu jistgħu fil-fatt itellgħu l-aħħar mal-ewwel li jirriljaw il-ġew għaliex ma jistgħux ikomplu jistgħu u anke jekk tinqabad ħuta issa dika ma toċċ. Tajjeb li nkunu nafu wkoll li jekk tinqabad ħuta wara il-ħorn dik ma toċċ. Issa ovvjament se nħallu fidej l-uffiċjali u l-marshals biex jinġabru bil-kwiet ġewwa kamra fejn jibdew iġorru ħanajtek il-punti kollha tan-nies jaqduhom flimkien biex bekk il-lejla iżda anke intom se tkunu hemmhekk biex ħanaraw min kien ir-rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni tal-EFSA daqshekk prestiġjuża. Kull bidu fi ħitmiem ħbibti għajawnek fil-fatt ninsabu ġewwa l-lukanda fejn ġabru s-sajjieda kollha biex bekk se nagħmlu l-aħħar festa flimkien biex ukoll jitħabbar ir-riżultat. Ejja morru naraw daqsxejn atmosfera hemm.
ħbibti għaj wasanna fl-eluq ta' ħanajtek din il-maratona ta' sajt maratona mill-isbaħ fejn kif stajna naraw il-Maltin verament marru tajjeb. Fil-fatt nistgħu ngħidu li l-ewwel post u t-tieni post overall kien imrebbaħ ukoll mill-Maltin. Iżda nistgħu ngħidu li kollox fuq kollox l-event kienet verament sabiħa, kulħadd ħa pjaċir u nistgħu ngħidu li urejna li verament kapaċi norganizzaw anka sajda hekk daqshekk professjonali. Jimma fadalli xejn nżid, grazzi ħafna, narakom il-ġimgħa d-dieħla.